Bħalissa t-taqsima tal-karta tal-identità għaddejja b'ħidma sabiex iġġeddet il-karti tal-identità lil eluf ta' Maltin u Għawċin. Dan kif dawk li jagħmlu dan id-dokument importanti 10 snin ilu issa qed jiskadilhom u għalhekk għandhom bżonn iġedduh għal 10 snin li ġejjin. Il-kap ta' taqsima tal-karta tal-identità fih dan l-Aġenzija Identità, Silvana Paġbonello, spjegat li b'kollox dan il-grupp ta' nies li jridu jġeddu dan id-dokument f'dawn il-ġimgħat u x-xhur jgħoddu għal 190,000 persuna. Sissa ġeddew il-karta tal-identità 78,000 u għalhekk baqa' madwar 112,000 persuna li baqalhom iġedduha. Dawn bdew jiskadu kollha bdew minn Mejju li għadda u jibqgħu sejrin hekk sakemm inġeddu l-ID cards ta' kulħadd sa Diċembru mhux ta' dis-sena tas-sena d-dieħla. Qabel kull xahar kienu jagħmlu tnej skont il-lokalitajiet kemm kienu kbar, tnej da' 4 lokalitajiet u dawk ovvjament gradwalment kull xahar qegħdin jiskadu. L-Aġenzija saħansitra estendit il-ħinijiet tal-ftuħ sabiex tilqa' għad-domanda. Issa it-tnejn, l-erba' u l-ġimgħa apparti filgħodu qegħdin nerġgħu niftħu mit-tlieta sas-sitta ta' filgħaxija. L-uniċi ġranet li ma niftħux sas-sitta huma t-tlieta u l-ħamis niftħu sas-satejn u s-sibt niftħu sal-11. Dak li jkun aħna naċċettaw li persuna daħal ovvjament irid jistenna, però jista' biex jevita dan jista' anke jagħmel appuntament mis-sit tal-identità minn qabel. Paġbonello tenniet li huwa kruċjali li kulħadd ikollu karta tal-identità valida. Ma ninsewx ukoll li l-karta tal-identità hija dokument li tista' anke tivvjaġġa bih fiż-żona Schengen. Kull m'għandek bżonn jekk inti se ġġedded biss iġġib id-dokument li ħajjiskadilek miegħek, ovvjament jekk għandek xi tibdil x'tagħmel imbagħad tiġġib id-dokumenti miegħek skont il-bżonn. Dawk l-anzjani li ma jistgħux joħorġu minn djarhom jistgħu jagħmlu kuntatt mal-Aġenzija biex it-tiġdid isir f'darhom stess.